Raġel ta' 32 sena mill-Mali ndbat 3 snin ħabs wara li ammetta li offra droga lill-Pulizija Pajzan f'San Ġiljan. Benjamin Sanogo kien wieħed minn 3 irġiel li fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt ġie arrestat waqt rondi mill-Pulizija. Quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech u ammetta li kellu fil-pussess tiegħu 30 pakkett kokaina u 15 pakkett kannabis u ammetta wkoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest fuq 3 każijiet oħra. Il-qorti mmultatu wkoll 700 euro u 3000 euro tal-li kiser il-garanzija fuq il-ħelsien mill-arrest. Warajh il-Pulizija resqet liż-żewġ akkużati l-oħra arrestati fejn baqgħu miżmuma arrestati wara li wieġbu mhux ħatja. Jebjo Bere Bejen Eritrejan ta' 50 sena li jgħix li klin kien arrestat wara l-intlema jitkellem ma' xi minuri u l-Pulizija ġihom suspett fih. Waqt tfittxija fuq l-Pulizija sabulu fil-qalzit ta' taħt il-kannabis u 150 euro u fit-tfittxija f'daru l-Pulizija sabulu wkoll miżin u boros suspettati li jintużaw fit-traffikar ta' droga. It-tielet akkużat kien Sizej Alimame, Indjan ta' 25 sena li għandu karta tal-identità Taljana u jgħix bħal qormi. U wkoll kien arrestat wara li joffra l-kannabis lill-Pulizija l-inserta Pajzan. Fuq instabu 25 pakkett bil-kannabis waqt li fil-qalzit ta' taħt instabu pilloli MDMA. Waqt l-istess sorveljanza l-Pulizija waqfet ukoll 5 persuni oħra li qed jiġu investigati fuq possess ta' droga u immigrazzjoni.